ġili sibtli lek innifsek. Taħseb fuq xi ħaġa li tkun ġrat fil-passat u tgħid istra dakinhar stajt tagħmel xi ħaġa, kont nagħmel il-ġid jew inbiddel is-sitwazzjoni u ma għamiltix. Pereżempju jien naf tkun ġo xi klabb tara xi ġuvni jiħares jaħd fajla hekk, ma tafiex, u tnigżek il-kuxjenza u tkun isek titmur imma tibda tgħid is-sejħa mmur u nwaqfu x'nagħmlu kif tieni xi daqtejn. U ma tmurx. Ġraw lili dan affarijiet. U mbagħad wara toqgħod tgħid istrina kieku mort u mqarra għamilta bir-ruħi nafa u qed tilha warajt ejja u ġbitta lil hinn minnu kemm naqlaħħa mill-inkwiet min jaf x'differenza kont nagħmel u ma għamiltix. Lili ġrat li din. U jiddispjaċini. Għax tajt għamilt xi ħaġa ta' ġid u ma għamiltix. Lilek ġrat, lek bro.